huwa ċar li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jirnexxielu jaqleb il-voti lura għandu mingħand il-Partit Laburista. Dan ifisser li l-poplu qiegħed jinduna u jaraf li l-Partit Nazzjonalista jista' jkun il-gvern alternattiv biex joħroġ lil Malta mill-problemi li daħħalhom fih il-gvern Laburista. Aħna determinati iktar minn qabel biex nibnu maġġoranza ġdida fil-pajjiż. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret is-Sibt filgħodu fid-Dar Ċentrali war li f'dawn l-elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista rebaħ maġġoranzi f'6 lokalitajiet. Bernard Grech irringrazzja lil dawk kollha li taw sehemhom f'din il-kampanja li sarraf f'avvanzi kbar għall-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li f'dawn l-elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista rebaħ 6 kunsilli ġodda. Dan ifisser li issa l-Partit Nazzjonalista għandu it-tmexxija f'24 kunsill lokali, hekk kif fl-2019 il-Partit Nazzjonalista kellu 19 il-kunsill. Hawnhekk Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jfassal politika li verament ħoss il-polz tal-poplu u se jkompli bil-politika awtentika. Dan ifisser il-żieda ta' 5 kunsilli fuq l-2019. Jiġifieri it-19 li kellna f'idejna fl-2019 issa żdiedu b'5. Jekk ma dawn ukoll iżżid Birkirkara u l-Mellieħa fejn il-Partit Nazzjonalista issa għandu il-maġġoranza ta' voti mirbuħa fuq il-Partit Laburista, maġġoranzi ġodda mirbuħa mill-Partit Nazzjonalista allura jiżdiedu għal 8 u l-Partit Nazzjonalista jkollu maġġoranza b'kollox f'26 kunsill. Min-naħa l-oħra Bernard Grech spjega wkoll li f'dawn l-elezzjonijiet il-Partit Laburista tilef 9 kunsilli lokali u rebaħ wieħed biss. Fl-elezzjoni tal-kunsilli lokali id-distak bejn iż-żewġ partiti naqas b'26,861, dan hekk kif fl-2019 id-distak kien ta' ftit aktar minn 47,000 u fl-elezzjoni ta' din is-sena id-distak issa ġie ftit aktar minn 20,000. F'din l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista kiseb 114,512 vot fil-waqt li l-Partit Laburista kiseb 134,767 vot. Ir-riżulta wkoll li f'dawn l-elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista żied 20 siġġu biex b'hekk f'dawn l-elezzjonijiet ġew eletti 212 kandidat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll fil-maġġoranzi ġodda li kiseb il-Partit Nazzjonalista hekk kif ukoll il-maġġoranzi relattivi li kiseb f'lokalitajiet oħra fejn in-numru ta' kandidati eletti f'isem iż-żewġ partiti kien indaqs hekk kif ġie elett kandidat indipendenti. Maġġoranza ġdida nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar. Maġġoranza ġdida nazzjonalista fil-Fontana Għawdex fit-Triq tal-Għajn kif qalmuni illi għandi ngħid. Maġġoranza ġdida nazzjonalista f'San Ġwan. Maġġoranza ġdida nazzjonalista fis-Siġġiewi. Maġġoranza ġdida nazzjonalista fil-Mosta. Maġġoranza ġdida nazzjonalista fl-Imsida għall-ewwel darba f'21 sena. Maġġoranza ġdida nazzjonalista fiż-Żebbuġ Għawdex. Maġġoranza mbagħad relattiva għall Partit Nazzjonalista fil-Mellieħa, jiġifieri maġġoranza ta' voti imma mhux iktar minn 50% u l-istess maġġoranza relattiva għall Partit Nazzjonalista f'Birkirkara. Intant għal din il-konferenza tal-aħbarijiet il-medja tal-Partit Laburista ma tfaċċax.